Kwalunkwe flus li seta ddaħħal jew qed idaħħal pajjiżna dawn ma jagħmlux tajjeb għal ħsara kontinwa li qed issir lir-reputazzjoni ta' Malta bl-iskema tal-beħ tal-passaporti. Isostni dan il-ġurnal The Malta Independent li fl-editorjal tiegħu ikkummenta dwar l-aħħar aħbar li l-Kummissjoni Ewropea se tkompli bil-proċedura ta' ksur fil-konfront tal-Gvern Malti fuq il-beħ tal-passaporti. L-editorjal isemmi li kif il-proċess suppost rigorus kien mimli toqob minn fejn l-applikanti setgħu jgħaddu biex xorta jiksbu passaport Malti mingħajr ma josservaw il-kundizzjonijiet. Ħafna applikanti bil-kemm qattaw ġurnata waħda f'Malta u flok vilel dawn il-miljonarji kienu xtraw jew krew post żgħir u saħansitra jippubblikaw irċevuta mis-serkin bħala prova ta' rabta ma' Malta. Għar minn hekk, ikompli l-editorjal, jidher li l-Gvern Malti assista l-individwi jiksru il-liġi ta' pajjiżhom billi ħeba isimhom mill-lista li tkun pubblikata fil-Gazzetta tal-Gvern għaliex il-pajjiż tal-oriġini tagħhom ma jippermettix ċittadini tiegħu ikollhom ċittadinanza ta' pajjiż ieħor. The Malta Independent tajt li fil-waqt li l-Gvern Malti tibqa' jinsisti li kompetenza tiegħu lil min jagħti jew ma jagħtix passaport u ċittadinanza, il-Gvern jidher li mhux jifhem li mill-2004 l-hawn il-passaport Malti huwa wkoll passaport għall-Unjoni Ewropea. Il-Gvern iddefenda wkoll l-iskema li xintużat biex tiffinanzja proġetti ta' natura soċjali, iżda fir-realtà li tiffinanzja proġetti ta' fejda ma jnaqqas xejn mill-fatt li l-iskema nnifisha hi dubjuża. L-editorjal item bit-tama li l-Gvern jirrealizza li l-ħsara kontinwa li l-beħ ta' ċittadinanza qed tagħmel lir-reputazzjoni ta' pajjiżna ma tiswix il-ġlied biex iżomma.